Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u bil-ħallej dmirieti. ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni lill-Anġi u l-Qaddisin kollha. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sewa mxiraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien irroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti għall-istess doni tiegħek. Intallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. Propju f'dan il-kliem ta' tifħil lill-Alla li ntennuh fil-prefazzju tal-festi tal-qaddisin, insibu fih ir-raġuni li għaliha aħna bħala nsara kattoliċi niċċelebraw il-festa ta' dan ħutina li diġà daħlu qabilna fis-sartna ta' smewiet. Dan huwa l-iskop li llum bħala komunità parrokjali, bħala żebbuġin maqudin, qegħdin b'sollenità kbira niċċelebraw il-festa tal-maħbub tagħna San Filip tal-Ġira. Eccellenza Reverendissima Arċisqof Emeritus Monsignor Giuseppe Mercia, Reverendu Dundanier Cardona, Arċipriet tal-maħbuba parroċċja tagħna, Reverendu Kleru, ħuti reliġjużi, ħuti żebbuġin, insara devoti hawn miġbura. Ispirat u mnebbaħ kemm mill-fatt li qegħdin niċċelebraw is-sena tal-fidi, kif ukoll l-fatt li din is-sena bħala komunità parrokjali qegħdin niċċelebraw eluq il-150 sena mill-miġja tal-istatwa ta' San Filip fostna, nixtieq li f'dan il-paneġirku fġieħ il-qaddis tagħna minflok ma nitkellem mill-ħajja qaddisa, mill-ħajja mimlija virtujiet tal-patrun tagħna, xi ħaġa li ssir kull sena u għalhekk żgur li l-koll ta' fuqha daqsi u aktar minni, illum sejjer ninseġ katakezi dwar xi jfisser li jkollok statwa proċessjonali b'enfasi dwar il-valur teoloġiku tal-istatwa li għandna qudiemna. Din l-istatwa deret fostna 150 sena ilu, jiġifieri nhar id-29 ta' Lulju tas-sena 1863, akkompanjata mill-artist li sawwara il-famuż Luigi Fontana, pittur, disinjatur u skultur li kien wieled l-influenza u l-fama tal-imgħallem prim tiegħu Tommaso Minardi u mhux inqas tal-ħabib tiegħu il-Ġermaniż Johann Friedrich Overbeck. Għalhekk nistgħu ngħidu li din l-istatwa artistika ġiet imsawra
minn 3 imħuħ ta' artisti ċelebri għal dak iż-żmien. Mit-Taljani Luigi Fontana u Tommaso Minardi u mill-Ġermaniż Johann Friedrich Overberg. Meta Luigi Fontana sawwar din l-istatwa ta' San Philip fil-Fidda kien għadu relattivament żagħżugħ ta' 35 sena. Imma kif jgħidilna Monsignor Paolo Policino, għalkemm l-artist Luigi kien artista ta' żgħira, imma wera il-kobor tiegħu fl-arti. Statwa tal-Fidda ta' stil neoklassiku purista, unika f'Malta Għawdex bħala statwa proċessjonali. Imbirka mill-Beatu Papa Pio IX, terzjarju Franġiskan, nhar 13 ta' Lulju tal-1863, li meta ġiet fi gżiritna magħha ġabet oġba u tifħir. Hekk kif imur ħallina miktub fir-revista tiegħu l-Arte il-kritiku magħruf Dottor Nicola Zambit. U din l-istatwa wieħed għandu jinsa kull spejjeż u jammira iż-sbuħija li toħroġ mill-arti. U mhux inqas il-ġurnal l-Ordine, ġurnale politiko reliġjoso tas-27 ta' Mejju tal-1864, jiġifieri wara li saret l-ewwel proċessjoni tal-festa bl-istatwa ġdida ta' San Philip f'Ħażebbuġ, kiteb: kollox huwa perfezzjoni f'din l-opra li tista' titqies fil-klassi tagħha bħala wieħed mill-monumenti rari tal-arti mhux biss f'Malta imma anke b'mod relattiv f'postijiet oħrajn barra minn Malta. Huwa minnu dak li marjejt il-professur Mario Buħaġar, kap tal-Fakultà tal-Istorja tal-Arti fl-Università ta' Malta. Din l-istatwa ta' San Philip tal-Fidda hija importanti fl-istorja tal-arti Maltija fil-waqt li fl-istil tagħha hija l-iżjed perfetta. Walija Żebbuġin, l-istatwa tal-Fidda ta' San Philip ta' ġira patruntana, statwa li saret ixbija sa minn tfuritna daħlet f'qalbna, ġbija li tmurtati identità kemm il-Ħażebbuġ u mhux inqas liż-Żebbuġin. Nistgħu ngħidu li għalina saret l-emblema Żebbuġija, l-ikona, is-simbolu tal-Belt Ruan. Kellhom raġun bil-bosta meta fit-tieni gwerra dinjija bejn is-sena 1941 u s-sena 1943 l-Arċipried Don Paolino Gallia, il-kleru fl-imkien moħrajn li daħlu għall-għajnuna marru jaħbu din l-istatwa tal-Fidda fil-kanjilja tan-naħa tal-altar tal-Rożarju bħala l-aktar post ċert bilan li tiġi mħarsa mill-bombi li għadu illa jixħet fuq gżiritna u mhux inqas li ma jmux jiġri li l-Ġermaniżi jekk jieħdu lil Malta jagħmlu dak li kienu għamlu l-Franċiżi jisirqu l-opri prezzjużi mill-knejjes tagħna. Imma l-Italja kienet magħna. Il-gwerra bil-qilla u l-qerda li ġabet magħha għaddiet u l-Knisja Arċipretali flimkien mal-istatwa ta' San Philip blaqgħu bla mittifsa. Kellhom raġun iż-Żebbuġin meta dakinhar il-ħadd tad-9 ta' Mejju tas-sena 1943 infexxu f'ċabċib li tarrax imsieħeb mid-dmugħ f'għajnejhom frott il-ferħ tagħhom meta raw mill-ġdid li l-istatwa ta' San Philip tirxoxta, toħroġ fil-beraħ u timxi f'purċissjoni madwar it-tempju tagħna. Xi ħaġa li b'entużjażmu kbir għadha sseħħ ta' kull sena dakinhar tal-ħruġ tal-istatwa min-niċċa tagħha ħadd qabel il-festa. Kienet floka wkoll
l-osservazzjoni li 5 snin ilu id-dottoressa Marisa Kalisti, professura fl-arti li kienet ġiet mistiedna mill-gazin tal-Banda San Filip sabiex titkellem fis-simposium li kien ġie organizzat sabiex ifakkar lill-artist pittur u skultur Luigi Fontana feluq il-100 sena minn mewtu. Dakinhar din il-professoressa esperta fl-arti b'insistenza marret tgħidilna: "Io raccomando una estrema cautela nel trattare la superficie di questa statua. Nella cura di questo argento antico ho avuto l'occasione di osservarla in chiesa. Un ġdid insistiet, io vi invito ad avere un'estrema cura per un oggetto prezioso in tutti i sensi, preziosa per quello che rappresenta per la città di Zebuj, per la storia che ha coinvolto una intera collettività." Għal fatt li Luigi Fontana kien aktar pittur u disinjatur minn skultur, fl-istess statwa li b'sena u ħila kbar marjatina nilħu żewġ elementi kemm ta' pittur kif ukoll ta' skultur maġuna u maquda b'kapaċità kbira flimkien. Fil-fatt, meta Luigi Fontana kien wasal biex jibda x-xogħol ritrefa għaliex se ssir din l-istatwa. Kif uraw li kienet għall-proċessjoni mar-raħal f'jum il-festa, wieġeb li mela jixraq li tkun statwa li tippreżenta qaddis miexi fost il-poplu tiegħu fil-waqt li jbirku. U fil-fatt illum għandna qudiemna statwa tal-qaddis Patruntana San Filip li qiegħed f'moviment jiċċaqlaq miexi libes l-abiti sagri li kull saċerdot jilbes waqt il-quddisa miexi u jbirek. Għalhekk kif tistgħu tinnutaw m'għandniex statwa figura ċassa, imma ninnutaw li l-qaddis tagħna Filippu f'moviment miexi mixja dinjetuża, mixja ta' bniedem determinat, ċert minnu nnifsu, mixja naturali. Ninnutawh qed jerfa' sieq x-xellugija, jilwi l-koppa sabiex jagħti l-pass, nistħajluh miexi fit-toroq ta' ġira sabiex iwassal il-kelma ta' Alla, sabiex iwennes il-nimniktin, jagħti l-ħelsien lil dawk maħkuma mix-xitan, iwettaq il-mirakli u jbierek lil kull min jelsaq leħ. U llum nistħajluh li qed jagħmel l-istess, imma mhux biss fit-toroq tal-belt ta' ġira, imma wkoll issa fit-toroq tagħna magħna iż-Żebbuġin. Statwa f'moviment, statwa mixja, aktar waqt narawh miexi meta joħroġ mit-tempju tagħna jitbandal fuq l-ispallejn tar-refija fejn bl-istess tbandir ikompli jagħti moviment ħaj lill-figura tal-qaddis. L-istess paramenti sagri li l-bies imlibbes bihom ikomplu jagħmlu l-moviment tal-persuna aktar solenni u qawwija fl-effetti tagħhom. Ninnutaw bir-reqqa it-truf ta' dawn l-bies sagru isaffu mill-istatwa minn kull tiżjin żejjed, esaġerat u li jista' jaljenak milli tikkonċentra fuq il-figura tal-persuna u fl-istess waqt iżomm is-sbuħija tas-sempliċità fl-arti. Dan kollu jħalli effett qawwi fuq il-bqija tal-immaġni waqt li s-saffi tad-drab jolqtu l-kesħa tal-fidda u jagħmlu aktar lill-istatwa bħala ikona ħajja, qaddisa, dinamika li tinxbek u fl-istess waqt tisseduġik sabiex tersaq leha b'rispett u qima, kwalitajiet li bihom il-persuna taspira fiduċja, devozzjoni u imħabba. F'anniversarju bħal dan li bħala Żebbuġin qegħdin niċċelebraw għeluq il-150 sena mill-wasla fostna tal-istatwa kapulavur tal-Patruntana San Filip, ma nistgħux ma marrux lura fiż-żmien
u ma nsellmux u fl-istess waqt nuru ir-rikonoxximent tagħna lejn dawk li dak iż-żmien ħadmu bla qiegħda sabiex din il-ħolma taż-Żebbuġin issir realtà. Lill-Arċiprieta dak iż-żmien il-Wis Reverendu Dun Tumas Nawdi u warah lill-Arċipret il-Wis Reverendu Dun Francesco Borġ. Lil Dun Salv Trevisan li daħal għal dan il-proġett ambizzjuż u ngħata x-xogħol kemm tal-ġbir tal-flus meħtieġa kif ukoll sabiex ifittex l-iskultura adattata għal din l-opra kbira u majestuża. Lil Kanonku Paolo Pulicino li serva bħala l-persuna strumentali sabiex isiru l-kuntatti meħtieġa mad-disinjatur u pittur Ġermaniż Johann Friedrich Overbeck li kien jaħdem f'Ruma mal-magħruf pittur Taljan Tommaso Minardi. Ma nistgħux ma nsellmux b'rispett kbir u profond lil dawk iż-Żebbuġin il-biċċa l-kbira minnhom fqar li b'ġenerożità kbira taw minn dak li kellhom sabiex bi flushom ħallsu l-ispejjeż meħtieġa biex bekk aħna llum nistgħu ngawdu dan il-wirt li ħallewna mis-sirjietna. Tajjeb li nżommu quddiem għajnejna li matul dawk is-snin Malta b'mod partikulari ħaż-Żebbuġ kienu għadhom kemm ħarġu mill-imxija tal-pesta tal-1831 fejn fir-raħal tagħna biss raħal popolazzjoni ta' 5,000 abitant ħalliet 600 vittma mejtin. Għal 4 darbiet, inkluż ħaż-Żebbuġ, ġie milqut mill-kolera dik tal-1837, 10 snin wara dik tal-1848, sentejn tard dik tal-1850, propju 10 snin qabel ma beda l-ġbira l-istatwa, u dik tal-1865 sentejn wara l-wasla tal-istatwa ta' San Filip. U nafu li dan it-tip ta' mart ma jġibx miegħu biss imwiet, imma wkoll problemi fl-ekonomija bit-telf tal-flus fin-negozju, speċjalment dak tal-kodon u l-qamħ li għalih iż-Żebbuġin kienu magħrufa. Skont kalkoli li għandna reġistrati, l-ispejjeż li saru bejn statwa, bradella u spejjeż konnessi laħqu għal 10,915 skut Roman, ekwivalenti għal 917 lira sterlini, 5 xelini u 5 soldi ta' dak iż-żmien. Jingħad li l-paga normali dak iż-żmien kienet ta' 20 lira sterlina fis-sena. Faċilment missirietna u ħudna Żebbuġin setgħu ordnaw statwa li tiġi maħduma minn skultur Malti, imma preferew li jmorru jfittxu wieħed mill-aqwa skulturi ġewwa Ruma, il-belt tal-arti u tal-aqwa artisti. Setgħu iddeċidew li l-istatwa ġdida ta' San Filip issir f'Malta fi 3 xhur, imma kienu lesti li jistennew 3 snin sabiex ikollhom l-aqwa u l-aħjar. Setgħu wkoll li kieku riedu jakkwistaw statwa sabiħa tal-injam jew tal-kartapesta kif diġà kellhom diversi parroċċi f'Malta, u dan setgħu għamluh bi spiża ta' 30 lira sterlina, imma b'sagrifiċċji kbar marru għan-nefqa ta' 1000 lira sterlina. Jekk nikkalkulaw bil-flus tal-lum, is-somma li ntefqet dakinhar tammonta għal madwar €500,000. U iż-żmien tom raġun, illum għandna qudiemna statwa tal-fidda kapalavur ta' arti, patrimonju artistiku nazzjonali. Grazzi. Grazzi li Żebbuġin missirietna li ħadmu stinkaw, ħadmu bil-għaqal, b'fidi u b'imħabba kbira. Grazzi lilhom il-koll u nemmen ħuti li nkun qed nesprimi s-sentimenti tagħkom bħala ħuti Żebbuġin jekk issa stess
nesprimu fl-imkien ir-rat ta' ħajtana billi natuhom ċabċipa, natuhom applaus lil ħutna Zebbuġin li b'tant sagrifiċċju marru jagħtuna dan ir-rigal kapulavur fil-fidda. Inkun korrett u nkunu l-kol korretti meta ngħidu li qudiemna għandna statwa teoloġika, statwa li tallimna, statwa b'messaġġ tas-sew nisrani li jkompli jesprimi kemm il-fidi ta' dawk li sawruha kif ukoll il-fidi ta' missirietna li marru jħallulna dan ir-rigal kbir u sabiħ. Aktar minn statwa għandna qudiemna ikona ħajja, waċija ikona hija espressjoni, rigal, epifanija tal-imħabba tal-Alla għalina. Waċija ikona hija wkoll espressjoni, rigal, epifanija tal-imħabba u l-fidi ta' missirietna. Waċija ikona hija statwa li tkellimna, li tallimna, li ġanna nirriflettu, li tipprovokana u tistimulana sabiex ngħixu b'mod awtentiku il-ħajja nisranija li b'vokazzjoni minn Alla il-koll aħna msejħin sabiex ngħixu. Nitlobkom ħuti fl-imkien inħarsu b'attenzjoni lejn l-istatwa li għandna qudiemna u fil-waqt li nifluha sew ninnutaw il-Qaddis San Filip bidejh il-leminija mollija l-fuq ibirek fisem it-tlet persuni tat-Trinità Qaddisa fidi falla wieħed u tlet persuni Missir Iben u Spiritu Santu. Dak li qed jagħmel mhux hu qed jagħmlu. Imma qed isir fisem Alla u għall-glorja ta' Alla. Iwettaq il-mirakli, jiskonġra, jbierek, jagħfar id-dnubiet, jagħmmet kollox bil-qawwa u s-seta' mogħtija lilu minn Alla bħala saċerdot bniedem ta' Alla. Meta wieħed iħares bir-reqqa u jifli l-figura li l-iskultur Luigi Fontana rrid jagħtina, faċilment wieħed jista' jinnota li qegħdin quddiem personaġġ qaddis. Kollox jurik, il-bixra ta' wiċċu, dik il-leħja twila li taspira għerf, esperjenza u rispett, il-fatt li qiegħed ibierek, is-salib f'idejh u mhux inqas li l-bies li libes, kollox xindika li qegħdin quddiem statwa li meta tħares leha iġġiblek dik id-devozzjoni għax tħoss is-sensazzjoni devota li qiegħed quddiem personaġġ qaddis, il-Qaddis San Filip taġġira. F'kelma waħda hekk kif jistqardu nsar f'ċappara fl-istorja tiegħu ta' Ħażerbuġ meta kiteb il-wiċċ tal-istatwa ta' San Filip huwa wiċċ divin. Inkomplu nħarsu u niflu dak li l-istatwa trid tgħidilna kemm insara ħutna bl-akbar imħabba u devozzjoni lejk u maħbub patrun tagħna San Filip, kemm Zebbuġin fil-mumenti qibsa tal-ħajja tagħhom bl-akbar fidi u fiduċja jersqu għandek jitolbuk tinterċedi għalihom u dan jagħmluh għax propju l-istess statwa li għandna qudiemna din l-istatwa li ħarġet mhux biss minn idejn Luigi Fontana imma jien ngħid għalija ħarġet minn idejn l-anġli tas-sema tnebbaħ, tqanqal u tipprovoka fiduċja. Meta persuna tersa għandek tħoss li qiegħda quddiem missier, quddiem qaddis mimli kompassjoni, qaddis li dejjem lest biex jidħol għalina. Il-ħarsa ta' għajnejk issaħrek, il-bixra ta' wiċċek tixbdek, dawk li dejjem miftuħa jistidnuna sabiex kull wieħed u kull waħda minna niġu għandek sabiex tidħol għalina u bl-interċessjoni qawwija tiegħek taqlanna minn Alla il-grazzi li neħtieġu. Ma nieqfux hawn. L-istatwa ta' San Filip illum tkompli tkellimna u tallimna. X'ngħidu għal dak is-salib li għandek f'idejk? Is-salib bħala s-sinjal u l-elm tas-salvazzjoni u l-fidwa tagħna. Intallimna li kull fejn tmur da kollu li twettaq tagħmlu u twettqu bil-qawwa tas-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-qaddis tagħna bidu x-xellugija maquda f'pont sod iżomm is-salib sabiex juri
id-determinazzjoni tiegħu fil-ġlieda kontra d-demonju, determinazzjoni ġejja mill-fidi li kellu fil-qawwa setana tas-salib li qed iżomm f'idejh. U hemm taħt is-salib nirbħu wkoll is-serpent tal-infern mafeġ, merbuħ, miżmum u mkeċċi. Interessanti, naraw li f'riġlejh huwa liebes is-sandli li jkompli esprimi sens ta' austerità, faqar u penitenza, tliet għodot effikaċi fil-ġlieda tal-bniedem kontra is-setat tad-demonju. Din kienet il-missjoni tiegħek fuq l-art, li tafeċ, li tirbaħ li żomm, tkeċċi u torbot lid-demonju. Għalhekk kif tnebbaħna l-istess statwa kupalavur ta' arti, nistgħu flimkien mal-Knisja nsejħulek terror demonum, biża' twerwir tad-demonju. Kompli anke llum bil-qawwa tas-salib f'idejk, keċċi minn ġofina, minn madwarna u minn fostna is-setat tal-ħażen, il-qawwiet tad-dlamijiet li qed jippruvaw jaħkmuna bil-għan li jisurqulna l-fidi tagħna u bekk ibeduna minn Alla ta' Ġesu Kristu. Ara x-xitan qiegħed kontinwament bħal iljun aħrax, idur magħna jfittex lil min ser jibla, imma inti bl-interċessjoni u l-qawwa tiegħek tgħinna hekk kif int lin-nies ta' ġira tgħinna nirbħu l-ingann, il-gideb ta' dak li gideb sa mill-bidu li x-xitan meta b'kull tip ta' tentazzjoni jipprova jisseduċina, iwaqqana fid-ġnub u jbedna minn Alla. Meta nħarsu lejn l-istatwa artistika li għandna qudiemna, mill-ilbiss sagru li l-qaddis tagħna huwa liebes, faċilment nikkonkludu li l-qaddis tagħna San Fileb kien moni bil-ministeru saċerdotali. Kien il-Ministru ta' Alla bħala Assis, u bħala Assis kien il-bniedem meħud minn fost il-poplu għal poplu. Narawh hekk kif qed jippreżentawlna l-pittur u skulptur Luigi Fontana li l-qaddis tagħna liebes l-ilbiss liturġiku, il-kamżu twil abjad fuq il-pjaneta gotika miftuħa stil antik u fuq l-istolun jew aħjar l-omoforjo bħala stola twila ta' stil Grik Bizantin li normalment il-qassisi kienu jilbsu għaċ-ċelebrazzjoni tas-sagrifiċċju tal-artal. Dan kien idur malon is-saċerdot bħala simbolu ta' raj bin-naġa fuq spallejh madwar onqu. U għalibes li l-bies sagru u miexi. Imma nistaqsu, fejn huwa miexi? Fejn sejjer? Nistħajluh miexi lejn l-artal dawk il-paramenti sagri sabiex xofri s-sagrifiċċju tal-qudiesa bħala saċerdot. Jew nistħajluh dakinhar li offra għall-aħħar darba is-sagrifiċċju tal-qudiesa u wara mmexa lejn il-qabar li hu stess ħaffer sabiex fih jitwieled mill-ġdid billi jmur jiltaqa' mal-Ħallieq. Inkomplu nħallu lil San Fileb ikellimna u jallimna. L-aħħar karatteristika li nimħu fil-messaġġ li joħroġ mill-istatwa ta' San Fileb li għandna qudiemna hija dik ta' predikatur, evangelizzatur u missjonarju. San Fileb ta' ġira ma kienx biss il-bniedem qaddis li bis-salib ta' Kristu Salvatur sar it-terror demonum billi keċċa wafeċ lis-serpent tal-infern. San Fileb ta' ġira ma kienx biss is-saċerdot ta' Kristu li b'ħidma mimlija kompassjoni u ħniena lejn il-fqir u l-batut ġibet u għadu jiġbed nies ta' rieda tajba li kull jum jesqu jitolbuh li jinterċedi għalihom. Imma wkoll fil-persuna ta' dan il-qaddis hekk kif tesprimi l-istess statwa li ħarġet kapaċità kbira minn idej l-artist ċelebri Luigi Fontana nilmħu il-karatteristiċi kollha ta' evangelizzatur. Il-qaddis tagħna miexi pass maġġel sabiex iħabbar il-bxara tas-salvazzjoni. Il-qaddis tagħna l-mibgħut mis-sema sabiex jevangelizza billi jeħles bil-qawwa tal-kelma u tas-salib lil bniedem ta' kull żmien mill-ħakma tad-demonju. Il-qaddis tagħna il-mibgħut mill-Papa
il-mibgħut minn Ruma sabiex bħala missjonarju imur jevanġelizza lin-nies taġ-ġira u jwassal lilhom il-ħelsien minn kull ħakma satanika. Il-qaddis tagħna li msejjaħ mill-providenza divina sabiex bħala saċerdot ma jaqafx ikun apostlu u evanġelizzatur, ma jgħijiex jipredka, ma jissuktax jammet, ma jediex jallem. Huwa bħala l-bniedem magħżul minn fost ħutu l-bnedmin sabiex jingħata għalihom. Narawh mimli ħeġġa u entużjażmu sabiex ma jaqafx iwettaq f'ħidmietu mimlija mħabba ir-rieda ta' Alla għalih. Dan huwa San Filip, kif inhu wkoll ippreżentat tajjeb ferm lilna fl-istatwa li tagħha qegħdin niċċelebraw elu il-150 sena li ġiet fostna. San Filip jaqdi u jgħix is-sejħa tiegħu li jkunu jibqa' magħna l-evanġelizzatur billi anke magħna llum kemm bil-ħajja tiegħu, kemm bl-eżempji tajba li ħallilna, kemm bil-ħidma ta' interċessjoni li għadu qed iwettaq magħna mis-sema u mhux inqas bl-istess statwa tiegħu li tesprimi il-preżenza tiegħu fostna għadu u jibqa' jevanġelizzana sabiex miegħu bħalu u bl-għajnuna tiegħu ma neqfux aħna wkoll niskopru, ngħixu, niċċelebraw u niddefendu b'fida qawwija it-tagħlim li nsibu fl-Evanġelju. U missier Maħbub Filippu, din is-sena mess lili bħala ibn il-Belt Deroan sabiex ninsiġlek din il-katekezi dwar il-valur reliġjuż u spiritwali tal-istatwa tiegħek fostna bħala wliedek li lejk għandna venerazzjoni u mħabba kbira. Ma din il-katekezi dwar il-post tal-immaġni tal-istatwa tiegħek fuq il-150 sena minn mindu s-sawret ta' sena ħila waqal ħadd ħsieb li nfittex, narrex u nħuf fil-ġrajiet tal-passat tal-istorja mbeda. Bilal li niskopri dak kollu li għamlu missirietna 150 sena ilu. Bilal li esprimu l-fidi tagħhom akkost li dan swilhom sagrifiċċji kbar. U lilhom fi semħuti sebbuġin kollha mort ir-rod ġieħ misħoq għal din l-opra kbira li minn ħolma il-ħolma taż-żebbuġin li saret realtà. Illum aħna wkoll qegħdin hawnhekk quddiemek bħal dawk missirietna mhux biss ta' 150 sena ilu li ħadmu stinkaw u ħarġu flushom minn buthom sabiex kollna lilek hawn f'nofsna bħala figura ta' metall aktar fin, imma wkoll bħal dawk missirietna li ma' tmiem tal-aħħar gwerra dinjija inġabru f'dan it-tempju sabiex għattini darba jatuk bidmuħ fajnejhom merħba wara li jint kont sparixxejt għal aktar minn 3 snin. Bl-istess ħeġġa, bl-istess devozzjoni, bl-istess imħabba u entużjażmu aħna wkoll illum nersqu għandek sabiex l-ewwel qabel kollox irroddu ħalli l-Alla missier tagħna l-koll, Alli tagħna lilek bħala patrun u ħarries tagħna iż-żebbuġin. U għax aħna konvinti li inti ġejt moti lilna bħala don, rigal minn Alla l-missier sabiex tkun l-apostlu li tkompli tħarisna tinterċedi mis-sema lina u minn kull spiritu ħażin teħlisna hawn aħna bil-fidi qawwija nitolbuk. U missier Maħbub tagħna Filippu ma tanix li nibqa' hemmhekk u f'dan il-mument ma nersaqx aktar qrib tiegħek biex fi semħut iż-żebbuġin irressalek din it-talba tagħna lkoll. L-ewwel qabel kollox nitolbok ħares lill-Knisja mqazza li inti tant qdejt b'fedeltà kbira. Inti li tant kellek stima u rispett lejn il-ċerkija tal-Knisja nitolbuk biex bidejk il-leminija tkompli tbirek u tħares lill-Papa Franġisku, lill-Arċisqof hawn preżenti Emeritus Giuseppe Merċieqa
u mhux inqas lill-Arċisqof tagħna Monsinjur Paolo Cremona u l-Isqof ċali li qiegħed jgħinu flimkien mal-maħbub Arċiprit tagħna u l-kleru tal-parroċċa tagħna. Kompli inti mlihom bl-istess żelu illi kellek int biex ma jibżawx jingħataw u jiddedikaw lilhom infushom għal ħidma li Alla l-Missier qed jafdalhom f'idejhom kemm f'Malta kif ukoll f'din il-parroċċa. Nitolbokom Missier Maħbub Filippu ħares lejn il-familji tagħna, speċjalment lejn il-koppji miż-żewġa, lejn il-ġenituri biex huma jkomplu jżammu sħiħa il-għaqda fiż-żwieġ bl-akbar fedeltà. Iżommu sħiħ dak li wedu hawn f'riġlejn l-altar b'siġil qaddis bħala sagrament. Kompli birek u ħares nitolbu qaddis San Filip lil uliedna, speċjalment it-tfal u ż-żgħażagħ bl-isfidi kollha li l-ħajja tal-lum qiegħda tpoġġi qudiemhom. U nitolbok li tnissel minnhom vokazzjonijiet ġodda. U qaddis Filippu, ma nonqos li ma npoġġix qudiemek ukoll lil ħudna anzjani, lil ħuda mmorda, lil dawk li jinsabu waħedhom. Ipoġġi quddiemek lil dawk il-persuni li huma għaddejjin minn xi kriżi partikolari, speċjalment kriżijiet spiritwali li mhux biss qegħdin ibeduhom minn Alla imma qegħdin ukoll ifarku ħajjithom. U Missier Qaddis Filippu, kompli birek il-parroċċa tagħna, kompli birek il-għaqdiet reliġjużi, il-Konsill Pastorali Parrokkjali, il-movimenti ta' spiritualità, kompli birek ukoll l-għaqdiet filantropiċi, il-Konsill Lokali, il-gazini tagħna, il-gazini politiċi, kompli birek lil dawn il-movimenti lil dawn l-għaqdiet biex komplu jaħdmu flimkien għal progress tal-belt tagħna mhux biss però fuq livell kulturali u soċjali imma wkoll fuq dimensjoni spiritwali. Nitolbok Qaddis San Filippu birek li żebbuġin kollha dawk hawn preżenti anki dawk li marru joqogħdu fil-ħula u bliet oħra u mhux inqas lil ħudna żebbuġin li huma emigrati u f'dan il-mument żgur huma mgħuda magħna fl-ispirtu. Oħroġ il-lejla, oħroġ b'dawk li dejn il-leminija merfuqa l fuq, oħroġ fit-toroq tagħna u kompli birek it-toroq ta' ħaż-żebbuġ, kompli birek il-djar tagħna, l-ambjenti fejn ngħixu il-familji tagħna. Kompli ħolli jdejk u imxi fit-toroq tagħna biex birek li ż-żebbuġin kollha ħalli jibqgħu maqudin fl-imħabba. Kompli birek li ż-żebbuġin ħudna ħalli jkomplu jżommu sħiħa fihom il-fidi li jien tant insistejt biex tiżla fil-qlub in-nies ta' ġira u llum tridi li tkompli tiżla u tkabbar fil-qlub tagħna ż-żebbuġin. Oħroġ il-lejla u Qaddis Filippu u imxi mat-toroq tagħna u birek li ż-żebbuġin kollha speċjalment dawk li huma imbedin mill-fidi nissanija li mhumiex qegħdin jgħixu l-valuri tal-Vanġelu. Nistedinkom biex dan il-moment it-talba li qed ngħid ma tkunx biss it-talba tiegħi imma tagħna lkoll inqumu bil-jifqa. U flimkien nitolbuh lil San Filip dik l-istrofa tant sabiħa il-poeta nazzjonali Żebbuġi Duncan Bsajla Marjatina fl-innu lil San Filip billi ngħidu flimkien u maħbub u Missier Maħbub Filippu dejjem magħna kun ħanin, żomm il-għaqda, żomm l-imħabba, ġewwa fina iż-żebbuġin. Viva San Filip, viva iż-żebbuġin. Nirringrazzjaw il-Patri Don Filip Kutajjar ta' dan il-paniġiriku tant mill-qalb li ħareġ issa.